ta' miten u u u design euro grazzi grazzi u grazzi tal-ġenerozità gbira ta'kom Din hija is-somma li waqt il-maratona organizzata mill-Partit Nazzjonalista tul-Lum tal ħad fid-Dar Ċentrali. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek saħa fil-waqt li l-Gvern ta' Bela mill-Polz tan-nies, Partit Nazzjonalista jinsab rip il-familji Maltin u Awċin. U ansista il l-partit qed jagħti garanzija ta' ħajja aħjar ċittadin fid-dawl tal-isfida tal-ulli tal-ħajja. Pagi aħjar, kondizzjonijiet aħjar imma wkoll b'investiment biex ngħinu lil min imma fuq kollox li l-ħaddima li ma nipqawx nisir u l kif għet jammer dal-gvern fuq iz-zieta li tal-ħajja. Fena grek sosna li l-gvern ta' jinsab la pjan fejn għandu xieqsa mit traffiku, il realtà illi kullħat t-jaddi minna bit-toru imħarbtin, trabijiet u bankini ta' periklu għal-min jimxie nafil fil-wati li jek verament pajizna jirtjimxie għoddim u għasaha illi lazla naturali huwa l-Partit Nazzjonalista li wassal għal sistema ta' trasporta ħjar u mhux sistema ta' konġestjoni ta' traffiku l ħolo dan il-Gvern. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista kundanna l-attak ta' Roberta Bela fuq il-ġudikatura tal ħad fil-ħodu bi grek jiddeskrivi l prem Ministru bħala wieħed dajjef illi qed jinkwieta. Pena grek sosna illi l-attak fuq l-istituzzjonijiet kien wieħed kodar dal ħarun aħħar unsista l-Partit Nazzjonalista dejjem se l-appoġġ lill-radi. Ma illi il-ġudikanti tagħna huma autonomi, huma indipendenti u jħarsu biss lejn il-kostituzzjoni ta' pajjiżna. U għalhekk minn hawnhekk nerġa' ntenni l-appoġġ tagħna, l-appoġġ sħiħ u kondizjonat lejn il-ġudikatura taħna lej l-imħalfin, lejn il-maġistrati, biex ikompli juet u xolom, biex dan il-pajis ikollu s saltna ta' dritt. Intan Berna Grek heġġ li l-familja Maltin għaw għawċin fl flow il-tamiju jattendu jċelebraw fl-imkien l-ħad u 20 sena misħulbija fil-Unjoni Ewropea fil-ġnin Russa tal-Mosta. Għan fil waqti il-li matul il-maratona kienu diversi l kandidati l-Konsilli Lokali u tal parlament Ewropew taw semom u għamlu l-appelli taħħum. kollu kampanja elettorali li tal-ġimgħa toħra se tkun qed wassanna l elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju matul il-maratona. Bosta kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-Kunsilli Lokali ta' wissem tagħhom fejn ilkoll waslu messaġġ wieħed ta' ħidma favur il-ġejjieni tal-poplu Malti